Simon Busuttil falla l-akbar test politiku illi kellu f'dawn l-aħħar 4 snin. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Laburista jum wara li f'dibattitu ta' satejn il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma ġabx prova waħda. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru u d-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona sejjaħ dan il-każ bħala l-akbar frejma politiku f'pajjiżna fejn Simon Busuttil ibbaża ruħu fuq storja iffabbrikata li daħlitu ġol-ħajt. Illi huwa tajjeb ħafna biex jagħmel l-allegazzjonijiet u jitfattajn u l-ħmieġ, però mbagħad meta jiġi biex jissostanzjahom jifalli. Fil-mument tal-prova bqajna bla prova. Dak huwa l-karattru tal-kap tal-Oppożizzjoni ta' Simon Busuttil. Il-kandidata Giulia Farrugia spjegat kif dibattitu Busuttil prova jqarra anke dwar kif jaħdmu servizzi finanzjarji f'pajjiżna. Raġuni oħra għaliex falla l-ikbar test li kellu sa issa. Fil-verità Simon Busuttil il-bieraħ falla l-akbar test politiku li kellu bħala kap tal-Oppożizzjoni f'dawn l-aħħar 4 snin. Hemm barra n-nies bismet għaliex taf li fil-verità is-sistema bankarja hija ferm aktar serja milli dik li prova jpinġi Dr. Simon Busuttil. Hawn Farrugia nnotat kif il-poplu qed jiġi f'dubju min hu il-kap tal-Partit Nazzjonalista jekk huwiex Simon Busuttil jew il-ħabiba tiegħu Daphne Caruana Galizia.